Fil-Parlament il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi qal li wara diskussjoni li kellu mal-Ministru Mary Louise Colero Preca laħqu ftehim li tinħoloq sistema ġdida biex il-valur tal-vouchers jitnaqqas direttament mill-kont tal-persuni intitolati għalihom. Fi kliem il-Ministru Konrad Mizzi dan għandu jgħin il-kumpanija Arms Limited biex titħallas iktar malajr u biex in-nies jieħdu dak il ħaqhom. Il-Ministru Konrad Mizzi semma li l-proċess tal-smart meters waqalura u biex jibda jaħdem mistennijħu sal-aħħar tas-sena 2014. Għalli dan qed iwassal biex il-kontijiet għadhom isiru fuq qari ta' meters manwali. Dwar il-vouchers, Konrad Mizzi qal li ħafna drabi daw qed jiskadu u għalhekk nies vulnerabbli qegħdin kull darba jitilfuhom kemm il-darba ma jsarfuhomx. Għaldaqstant sostna li s-sistema l-ġdida għandhom jibbenefikaw minnha anke n-nies vulnerabbli. Dwar is-sospensjoni tal-kap eżekuttiv ta' Arms Limited Wilfred Borċ, il-Ministru Konrad Mizzi qal li qed jistenna l-eżitu tal-investigazzjoni minħabba numru ta' inċidenti li saru. Qal li din il-kumpanija kienet problematika sa mill-bidu tagħha fejn kemm il-darba ħarġu kontijiet żbaljati, kontijiet mhux fil-ħin u anke ingħatat informazzjoni ħażina dwar il-vouchers. Għalli kien għalhekk il ħatar bord ġdid biex iħares is-sitwazzjoni u fil-waqt li l-kap eżekuttiv jinsab sospiż inħatar bħala aġent kap eżekuttiv Henry Attard li għandu esperjenza vasta bħala kontrollur finanzjarju. Intant dwar l-istess suġġett fil-Parlament intervjena wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Lorenz Gonzi prova jagħti x'jifhem lill-Partit Laburista Kwiet li ser toħroġ sejħa pubblika għal ħatra ta' kap eżekuttiv. Il-Prim Ministru Muscat spjega li mhux minnu li l-Partit Laburista kien għamel din il-weda u rrimarka li l-Gvern immexxi minnu qed jaħtar lil dawk in-nies illi jkunu l-aħjar elementi u sostna li fil-fatt hemm uħud minn dawk il qed jinħatru u li ġejjin min-naħa tal-Partit Nazzjonalista.